Jisima Eclecticism and the Baroque Revival in the Decorative Arts in Malta, The Context for Abramogat. U allura tifoka fuq ix-xogħlijiet ta' wieħed mill-aqwa disinjaturi li kellha Malta fil-bidu tas-seklu 20, Abramogat minn Bormla. Il-ktieb iżda mhuwiex biss dwar l-artist innifsu, iżda jpoġġih fil-kuntest tiegħu. Il-ktieb huwa maqsum f'erba' partijiet kif spjega Mark Sagona illi kiteb partijiet minnu. L-ewwel parti tiffoka fuq il-kuntest ta' x'qed jiġri f'Malta u x'qed jiġri barra minn Malta. Allura tiffoka wkoll fuq xogħlijiet ta' artisti oħrajn ta' żmienu. Artisti li qed ngħidu disinjaturi illi ħafna drabi ma tantx ingħataw attenzjoni akademika. Ġifieri f'dan il-ktieb hemm analiżi kritika tal-kuntest ta' x'qed jiġri Malta f'dak huwa disin u dak li hija arti dekorattiva, x'qed jiġri wkoll barra minn Malta. It-tieni parti tal-ktieb illi tiffuka fuq il-ħajja tal-artist ġiet miktuba minn Anthony Gatt li huwa dixxendenti ta' Abramogat. It-tielet parti hija analiżi akademika u kritika tal-lingwa ornamentali u dekorattiva li juża Abramogat. Fil-waqt li r-raba parti tal-ktieb hija katalgu tax-xogħlijiet kollha ta' Abramogat. Hemm ammont ta' xogħol li huwa konċentrat fil-Knisja ta' Bormla, imma xogħlijiet ta' Abramogat insibuhom pratikament fil-knejjes prinċipali kollha ta' Malta u Għawdex, anke fil-knejjes tal-Belt kif ukoll fil-Katedral tal-Imdina. Biċċa xogħol daqsxejn diffiċli li kellna wkoll f'dan il-ktieb kien li niġbru kemm jista' jkun diżinji ta' dan l-artist. Żied jgħid li x-xogħlijiet kienu jibdew kollha mid-diżinn, iżda ma' żmien dawn sparpaljaw ruhom. Qal li għall-bidu ta' din il-pubblikazzjoni kull ma kellhom diżinji f'idejhom kienu biss ftit waħdiet, iżda sal-aħħar irnexxilhom jaqdu 65 disinn.